Ser tkun qed tirritorna il-fund run tal-President bris il-Fondazzjoni tal-Malta Community Chest Fund wara li s-sena l-oħra ma saritx minħabba l-pandemija. Din is-sena 12 l-edizzjoni tal-fund run ser tkun qed issir b'mod differenti. Dan kif ser tieħu l-forma ta' 68 mixja differenti madwar pajjiżna f'kull lokalità. Il-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta, Marku Tajjar, spjega kif din is-sena kull kunsill lokali ser ikun qed jorganizza mixja differenti fil-21 ta' Novembru. Dan sabiex fl-ebda ħin ma jinġabru folol ta' nies flimkien. Kull parteċipant irid juri wkoll iċ-ċertifikat tal-vaċċin biex jitħalla jieħu sehem fil-mixja. F'eventwalità fejn jkun hemm iktar minn mitruħ, allura anke il-gruppi se jitqasmu 100 mill-kunsill lokali b'ħinijiet differenti sabiex il-mixja tkun tibqa' għaddejja minn ħin għal ħin, però qatt ma jinġabru n-nies. Il-President ta' Malta, George Vella, ħabbar din it-12 l-edizzjoni f'konferenza tal-aħbarijiet fil-kumpless sportiv tal-Kottoniera li għaliha kien hemm preżenti s-Segretarju Parlamentari Clifton Grima, il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Isport Clyde Pooley u s-sindki mill-lokalitajiet madwar Malta u Għawdex. U stqarr kif jinsab fiduċjuż li għal darb'oħra il-Malta Community Chest Fund ser terġa' ssib l-appoġġ tal-poplu Malti u Għawċi. Jiena m'għandix dubju li wara din ninvaraw din l-attività żgur li ħajkun hemm parteċipazzjoni mill-pubbliku. Għaliex il-pubbliku qatt ma warrab minn qudiem għajnejh l-importanza tal-Community Chest Fund u kull okkażjoni li kien hemm li jkun parteċipi u jikkontribwixxi sibni dejjem qiegħed hemmhekk.